Fi żmien l-aħħar amministrazzjoni, id-Dipartiment tal-Artijiet xtara sistema antika biex suppost taqleb il-files forma diġitali. Sistema illi baqgħet qatt ma kienet installata b'mod sħiħ anke jekk tagħha tħallsu €1,600,000 mit-taxxi tal-poplu. Kollox imur lura s-sena 2003 meta d-Dipartiment ħareġ sejħa l-offerti biex jimplementa sistema kompjuterizzata. Dakinhar intgħażlet id-data track b'kuntratt li kien ilaħħaq €1,900,000. Iżda il-kuntratt baqa' qatt ma kien implementat għaliex minkejja li ħarġet is-sejħa l-offerti, il-Gvern ta' dak iż-żmien ma kienx iddedika fondi għal dan il-proġett. Il-ġurnal kulħadd jirrapporta kif fl-2009 il-Gvern iddeċieda li jerġa' jimbarka fuq il-proġett u anke jekk kienu għaddew 6 snin minn meta ħarġet is-sejħa u għalhekk it-teknoloġija inbidlet bil-kbir ma reġax ħareġ sejħa għall-offerti oħra. Minflok id-Dipartiment li issa kien responsabbli għalih l-eks Ministru Jason Azzopardi tal-kuntratt lill-istess kumpanija u fuq l-istess software. Il-kulħadd irrapporta kif dan seħħ minkejja li tanti żminijiet kienu nbidlu illi anke l-istess kumpanija kienet bidlet isimha u minn data track sar jisimha Locus. Biex hekk id-Dipartiment daħal biex jixtri sistema li ma kienitx għadha valida. Għar minn hekk, ix-xogħol li għalih tħallsu €1,600,000 qatt ma sar. Kien hemm 11 modjul x'kellhom ikunu implementati, però sal-lum għad hemm biss modjul wieħed li kien installat bis-software lanqas biss għadu tajjeb għallum il-ġurnata. B'hekk, fi żmien li Jason Azzopardi kien responsabbli minn dan is-settur, dak li kellu jkun proġett ewlieni biex jimmodernizza d-Dipartiment li jamministra biljuni ta' euro frassi tal-poplu spiċċa flus mormija f'bir ta' skiken. Min dan kollu gawdew biss tal-kumpanija Data Track, eventwalment Locus li tħallsu għal xogħol li lill-klijent ma swih għal xejn. Il-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija kien Joe Fenech Conti, magħruf sew għal fiduċja li kien igawdi mill-eks Ministru Austin Gatt. Fil-fatt, fi żmien Gatt, Fenech Conti kien involut f'awtoritajiet pubbliċi li saħansitra kienu jagħtu xogħol lill-istess kumpanija li tagħha kien il-kap eżekuttiv. Din hija kumpanija li involuta fiha kien hemm ukoll Marte Sportelli, ix-Shadow Minister tat Trasport tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, fi żmien li kienet jiġri dan kollu, Portelli kienet konsulent legali u eventwalment Operations u Projects Manager.